Fil-qasam tal-akkomodazzjoni soċjali l-Gvern għandu diversi sfidi xieleb b'hekk matul din il-leġislatura dan il-qasam ser ikun priorità assoluta, persuna politikalment responsabbli minnu biss. Tkellem dwar dan is-Segretarju Parlamentari għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigue Galdes waqt żjara li għamel fl-Awtorità ta' Djar. Bżonn huwa akbar mis-snin li għaddew, il-Gvern qed jagħti l-prijorità lil dan qasam għaliex jeħtieġ li jgħin lil diversi familji milli jibqgħu fil-vulnerabilità. Waqt li ltaqgħu tkellem mal-impjegati ta' din l-awtorità, Galdes tkellem dwar diversi affarijiet li hemm bżonn isiru biex din l-awtorità tiffunzjona b'mod aħjar. Komunikazzjoni tajba aktar mal-konsumaturi imma li nkunu flessibbli wkoll fl-iskemi li nagħtu fl-għajnuniet li jingħataw iktar minn hekk ukoll li insaħħu mhux biss il-kuntatt man-nies imma li ntejbu nkunu effiċjenti anke fix-xogħlijiet. Huwa tkellem ukoll dwar il-proġett imħabbar qabel l-elezzjoni ġenerali li ser jara investiment ta' kważi 60 miljun euro biex tittaffa l-problema tal-akkomodazzjoni soċjali. Fil-jiem li għaddew kellna l-aħbar ukoll li ġew approvati dan il-proġett partikolarment l-ewwel ukoll 29 miljun minn dan l-investiment imma wkoll l-qudiem fadal li jkun hemm iktar xogħol relatat mal-applikazzjoni li għamlet Malta. Dan il-proġett ser ikun qed jara l-bini ta' 640 appartament ġdid li ammont sostanzjali minnhom ser jintużaw għall-applikazzjonijiet pendenti li hemm ta' social housing.